Ejjew nibqgħu naħdmu sabiex inżommu l-festi u l-banet tagħna ħajjin. Hekk stqarr il-preżentatur tal-programm Marċi u Bandalori Joe Ketkuti li għal 20 sena konsekuttiva qiegħed jerġa' jippubblika il-kalendarju annwali. Ketkuti saħaq li hu jinsab sodisfatt immens li l-istħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir sab li l-programm Marċi u Bandalori ġie ddikjarat bħala l-aktar programm popolari fil-Gżejjer Maltin fost il-programmi kollha dwar il-festi fuq l-istazzjonijiet tar-radijiet lokali. U saħaq ma' Net News li dan il-kalendarju ta' din is-sena iddedikaħ lil Mikpi Karl Guder, persuna li dejjem emnet fit-talent lokali u li dejjem imbuttat sabiex programmi bħal dawn jibqgħu isiru. Dis-sena kalendarju 2025 qed jagħlaq l-20 sena mill-ħarġa tiegħu. Dan il-kalendarju tal-lum huwa dedikat il-maħbub Karl Guder. U Karl Guder naf kemm kien jirrispettani, kemm kien iħobb dan il-programm, isegwih kull nhar ta' ħadd u kemm kien jikkoraġġini biex inkompli b'dan il-programm għal tul ta' żmien. Għat-tnedija tal-kalendarju annwali kien hemm preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone u numru ta' deputati parlamentari flimkien ma' uffiċjali tal-partit. Dan apparti numru sabiħ ta' rappreżentanti minn bosta gażini tal-banet. Min-naħa tiegħu Bernard Grech sostna li danu programm li għati spazju li tradizzjonijiet ta' pajjiżna u saħaq fuq l-importanza li nibqgħu nappoġġjaw lil banet u l-festi Maltin f'kull belt u raħal. Din l-attività ġiet preżentata minn Pauline Mary Ketkuti.